Lejla tajba lil kulħadd u nixtieq nirringrazzjakom illi minkejja l-ħin li issa qiegħed jafassew fil-għaxija xorta il-qajtu l-istedina tagħna għal din il-konferenza tal-aħbarijiet illi fiha ser nagħti il-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista għal dibattitu li kellna llum, għal votazzjoni li kellna llum u ovvjament noqgħod ukoll għal mistoqsijiet illi għandkom intkom il-ġurnalisti. Illum Joseph Muscat rebaħ fil-Parlament imma tilef barra l-Parlament. Il-Partit Nazzjonalista huwa gburi ħafna illi llum ta' vuċi lill-poplu Malti u Awċi. Tajna vuċi lin-nazzjonalisti, lill-laburisti, tajna vuċi lin-nies kollha li jridu jgħixu f'pajjiż Ewropew, demokratiku, imma fuq kollox pajjiż normali. Aħna tajna vuċi lil dawk in-nies illi ma jridux jgħixu f'pajjiż illi jħalli l-affarijiet il-qegħdin nesperjenzaw għaddejjin ishom xejn mhu xejn. Min-naħa l-oħra, fid-dibattitu rajna deputati tal-gvern in denial maqtuwa mir-realtà. U b'mod partikolari ovvjament lill-Ministru Konrad Mizzi u lill-Prim Ministru innifsu, Joseph Muscat. Fil-fatt il-Prim Ministru innifsu għamel dak li kien illum f'dibattitu maratona ta' 13-il siegħa l-aktar diskors aggressiv illi kien hemm. Kien ukoll diskors in denial maqtuħ minn kull verità, minn kull realtà fejn anki l-verità mhux l-ewwel darba illi l-Prim Ministru fid-diskors tiegħu qabada poġġija rasa l-isfel u saqajja il fuq. Għalkemm tlifna fil-Parlament fil-votazzjoni għal raġunijiet ovvji illi n-numri kulħadd jaf x'inhuma, jiena m'għandix dubju illi llum aħna irbaħna l-imħuħ u l-qlub tal-poplu Malti u Awċi għaliex konna hemm għan-nies. Illum urejna li f'pajjiżna għall-anqas hawn xi ħadd illi qiegħed jaħdem u qiegħed iqum biex ikollna pajjiż normali. Illum urejna illi għall-anqas hawn xi ħadd illi fil-Parlament lest iqum u jgħid le dak li qed jiġri huwa ħażin u aħna qegħdin ngħidulu illi huwa ħażin. U dak ix-xi ħadd kienu id-deputati tal-Oppożizzjoni, id-deputati kollegi tiegħi illi jiena nirringrazzjahom kollha illi pparteċipaw fid-dibattitu tal-lum. F'dan l-istadju ovvjament aħna nħallu f'idejn in-nies u nbaxxu rasna għal ġudizzju tan-nies. Aħna nemmnu fl-intelligenza tan-nies u lin-nies kapaċi jaslu għal konklużjoni tagħhom. U li dik il-konklużjoni tista' biss tkun waħda. Jiġifieri illi dak li qed jiġri mhuwiex normali u li issa aktar minn qatt qabel huwa importanti illi kulħadd jagħti semu biex pajjiżna jerġa' jsir pajjiż normali illi jerġa' jirbaħ lura it-tranquillità u l-istabilità. Fuq kollox jiena nemmen illi l-aqwa arma illi għandu il-Partit Nazzjonalista hija l-arma tal-verità u l-verità tirbaħ. Jekk mhux illum, jekk mhux għada, pitada, il-verità tirbaħ dejjem.